L-ewwel omiċidju għas-sena seħħ il-ħadd 29 ta' Jannar, meta l-ħabta ta' 8 u 10 ta' filgħodu inqatel Victor Calleja, magħruf bħala ċipi, permezz ta' karozza bomba f'Ħalqormi. Calleja li kellu 65 sena inqatel bomba li tpoġġiet fil-karozza ftit wara li ħareġ minn daru fil-Ħamrun u għandifen xahar u nofs wara qtil. It-tieni omiċidju għas-sena seħħ 15 wara fil-Marsa. Nhar il-Ħadd 12 ta' Frar fil-5 ta' filgħodu inqatel Sylvester Farrugia ta' 25 sena miż-żur qtir f'daru. Deniro Magri ta' 27 sena mill-Marsa ġie mixli bil-qtil tal-vittma. Fil-qorti ingħad li Farrugia ma nqatilx fuq il-post fejn instab il-katavru tiegħu. Fil-qorti l-imputat qal li spara tir wara li ntebaħ li kienu qed jippruvaw qabdulu l-bib ta' barra. Il-prosekuzzjoni qalet l-akkużat sar jaf li laqat lil Farrugia mill-aħbarijiet. Attentat ta' omiċidju sar fl-20 ta' Frar fl-10 u nofs ta' filgħodu. Karozza bomba fl-aktar ħinijiet biżla tal-ġurnata fit-triq ewlenija fl-Imsida tħalli lil Romeo Bone bla saqajn. Il-vittma magħruf sew mal-pulizija baqa' ħaj b'miraklu wara intervent f'waqtu. Sorsi qrib News kienu qalu li l-mandatarji ma ridux joqtluh iżda li ħalluh ibati ħajtu kollha. It-tielet omiċidju għas-sena seħħ it-tnejn 27 ta' Frar meta l-ħabta tal-5 ta' filgħaxija instab il-katavru tan-negozjant David Abela f'daru fit-triq il-Ġiżi Swieqi. Abela ta' 51 sena kien sit ta' kumpanija ta' karozzi tal-kiri. Il-vittma instab mejjed b'daqqiet tarma li taqta' u bil-ponta u nstab arwien imkebbeb fl-iżgħar b'idejh u saqajh marbuta fis-sodda u ħalqu magħluq bit-tejp. Kienet is-sieħba tiegħu Irina Aleksandrovna Mikallef li rrapportat il-każ lill-pulizija. 10 xhur mid-delitt ħadd għadu ma ġie mixli bil-qtil ta' Abela. Ir-raba' omiċidju għas-sena kienu sbieħ l-4 29 ta' Marzu għal-ħabta ta' sija 10 ta' filgħodu meta Rodri Grek ta' 26 sena minn Naxxar għala daqqiet ta' sikkina minn Etienne Bartolo magħruf bħala l-Vojt. Il-vittma nstab fuq bankina fit-triq Thomas Fenek fil-Mosta wara argument bejn iż-żewġ tirġiel dwar droga. Il-vittma tilef ħajtu jumejn wara fl-isptar Mater Dei. Qabel ma ntilef minn sensieħ lis-sen il-laqam tal-aggressur li spiċċa mixli bil-qtil tiegħu. Huwa kien ingħata l-ħelsi mill-arrest fuq depożitu ta' 10,000 euro u bagħad ta' kundizzjonijiet. Il-ħames omiċidju għas-sena seħħ il-Ħadd 2 ta' April fis-7 u nofs ta' filgħaxija meta Brendan Patch magħruf bħala l-Galalli għala daqqiet ta' sikkina madum u ġebel. Patch li kellu 21 sena inqatel fuq il-post wara ġlieda li nqalet bejn u Kurt Grek magħruf bħala Nemmes u missieru Joseph li ġew mixlija b'dan il-qtil. Il-vittma miet quddiem qrabatu. Iż-żewġ ta' akkużati ingħataw il-ħelsi mill-arrest xhur wara li ġew mixlija bil-qtil ta' Patch. Is-sitt omiċidju għas-sena seħħ it-tnejn 16 ta' Ottubru fit-3 ta' wara nofsinhar Defni Caruana Galizja tinqatel bomba fil-karozza tagħha fil-Bidnija. 5 ġimgħat wara l-qtil f'operazzjoni kbira tal-forzi tas-sigurtà ġew arrestati 10 persuni fosthom l-aħwa Alfred u George De Giorgio magħrufa bħala l-Fulu ċ-Ċiniż u Vince Muscat magħruf bħala l-Koħħu li ġew mixlija bil-qtil ta' Caruana Galizja. Il-kumpilazzjoni tax-xhieda fil-qorti sabet ta' ostakli wara ż-żewġ maġistrati rtiraw mis-smieħ tal-każ. Kien it-tlieta 17 ta' Diċembru li l-ispetturi Kitarno Kertzara bdew irresqu l-provi quddiem il-maġistrat Claire Stafford Zamit u ma tpoġġew taħt ta' akkuża wara li l-qorti qiset li hemm biżżejjed evidenza biex dawn jgħaddu ġuri. Is-seba' omiċidju għas-sena seħħ il-ġimgħa 17 ta' Novembru fis-26 ta' filgħaxija meta Lino Maġġon magħruf bħala l-Pewx inqatel intortament b'tiri ta' arma tan-nar waqt li kien fil-ħanut tat-tapizzar Raymond Grima f'Ħattart. Sit il-ħanut għala 3 tiri f'żaqqu u wara ġimgħat fit-taqsima tal-kura intensiva qaleb għall-aħjar. Xhieda fuq il-post iddeskrivew lir-raġel bħala raġel twil. Qalu li r-raġel der nieżel minn fuq mutur, jidħol fil-ħanut ta' Grima u jispara tiri fid-direzzjoni tat-tapizzar u tal-vittma.
Dwar dan il-każ il-pulizija għad trid tistabilixxi l-mottiv wara dan il-qtil. It-tmien u l-aħħar omiċidju tas-sena seħħ il-ħadd 26 ta' Novembru fis-2:30 ta' filgħodu meta l-Libjan Fawzi Faret Wajx għala daqqit ta' sikkina fit-triq il-Bwieraq f'Birkirkara fejn miet ftit ta' sigħat wara fl-Isptar Mater Dei. Dwar dan il-każ, il-pulizija resqet il-qorti żewġ Libjani oħra li kienu jgħixu fir-residenza li fija nqatelet Wajx. Filmati minn kameras tas-sigurtà qabduhom jimsħu id-demm fuq ix-xena tar-reat qabel ma waslu l-pulizija.